fid-Delta kampanja ta' 5 ġimgħat mimlija argumenti bejn il-partitarji fil-fazzjonijiet ta' Chris Fern u Robert Abela bit-tama li ż-żimel tagħhom jirbaħ it-tellieqa u jieħu post Muscat, il-Prim Ministru mexxej uxxenti ħass li kellu jerġa' jiddikjara kemm hu seren. U dan minkejja li dan il-proċess ta' leadership kellu jinbeda ta' malajr grazzi għar-riżenji minn nies qrib Muscat f'Kastilja u fil-Partit Laburista b'rabta mal-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja u diversi każijiet ta' korruzzjoni. Iżda minkejja li diġà ddikjara aktar minn darba li xtaq li t-tluq tiegħu kien f'ċirkostanzi aħjar mal-Laburisti Muscat jitkellem mod ieħor. Fil-fatt, fuq l-istazzjon ta' Radio Laburista u tenna għal darba darbtejn kemm jinsab seren bħalissa. Propju issa dawn l-aħħar jiem fil-kariga tiegħek fit-tmexxija tal-partit u anki tal-pajjiż. Kif qed tgħixhom dawn l-aħħar jiem? B'mod ta' serenità kbira. Minnaħa l-oħra ma naqgħux milli jagħmel referenzi għal bżonn tal-għaqda fost il-partitarji Laburisti. Propju għax konxju mill-fatt li l-partitarji Laburisti jinsabu maqsumin b'attakki kontinwi kontra xulxin. Per eżempju, partitarji Laburisti ta' Konrad Mizzi jinsabu bejn ħaltejn li l-min se jivvotaw wara li kienu ilhom għad ta' snin jisimgħu qatta bla ħabel kontra d-deputat Prim Ministru Chris Fern. Madankollu, f'Robert Abela mhux jaraw alternattiva, anke minħabba li Abela kien maqdar diversi drabi it-tmexxija ta' Joseph Muscat. Barra minn hekk f'diversi okkażjonijiet rajna lil Fern u lil Abela f'botta u risposta bejniethom biex jintogġbu kemm jistgħu mal-partitarji Laburisti. Bħal f'Xarabank fejn Fern ftaħar li tabib isalva l-ħajjiet u Abela qal li tajjeb li tkun avukat biex tkun Prim Ministru f'battuta ċara lejn xulxin. Iżda minkejja dan kollu għal Muscat il-Laburisti se jkunu qed jagħmlu għażla f'serenità. Hija għażla importanti, għażla li qed nagħmluha f'serenità. Din l-elezzjoni qed issir ukoll fost l-uġieħ tal-partitarji Laburisti ġenwini li raw kif Muscat baqgħet ma' gvern għal-leġiżlatura sħiħa, 4 snin fl-ewwel leġiżlatura u sentejn u nofs f'din. U dan minkejja li kienu ilhom ftit anqas minn 25 sena jissennew gvern Laburista li jagħmel leġiżlatura sħiħa. Iżda mbagħad fuq l-istazzjon tar-Radju Laburista Muscat ħass li kellu jiftaħar bl-istorja tal-partit. U prova wkoll jaħbi l-passat violenti ta' snin 80 billi qal li l-istorja għandha tinkiteb mill-Partit Laburista. Kemm importanti l-istorja ta' dan il-partit tal-Partit Laburista niktbuha aħna? U hija kruċjali. Ma ħallux il-ħatti għor jikteb l-istorja tagħna, ma l-istorja tagħna niktbu aħna biss. Muscat qal li din l-ewwel darba fl-istorja riċenti tal-Partit Laburista li l-mexxej se jkun eled b'elezzjoni waqt li l-partit ikun fil-gvern. Fil-fatt fl-1984 Carmenu Mifsud Bonnici kien il-mażul uniku tal-Perit minn Tof. Mistoqsi dwar se jagħmel wara tmiem il-ġimgħa li ġej, il-Prim Ministru uxxenti qal li fil-jiem ta' wara jħalli postu f'Kastilja għall-mexxej mażul is-Sibt. Madankollu u minkejja li din il-kriżi politika fil-gvern waslet minħabba fih u wieħed li se jibqa' attiv mas-suċċessur tiegħu. Ħa nibqa' attiv. Madankollu qal li għall-ewwel se jagħmel ftit jiem għal-kwiet fejn skontu maħniex se nisimgħu baħbaru.